F'ġimgħa oħra ta' ġlied intern, problemi u nkwiet tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia ilħadd filgħodu meta għamel il-kummenti politiċi tiegħu ftit li xejn kellu xi jgħid. Minflok nieqes mill-ideat u sustanza politika, Adrian Delia għażel li jmur fuq il-midja nazzjonalista u jikkritika lill-Gvern fejn tidħol l-ekonomija. Qal li għamilna surplus għal xejn. Inut li n-nies nibqgħu ngħidulhom li hemm is-surplus jekk huma mhu qed igawdu xejn. Ġimgħa l-bogħod mill-preżentazzjoni tal-baġit tas-sena d-dieħla, Adrian Delia sejjaħ lil dan il-Gvern bħala għami u qal li ninsabu f'sitwazzjoni fejn f'pajjiżna hawn in-nies qegħdin jgħidu biex jgħixu. B'Adrian Delia njora l-miżuri soċjali li daħħal dan il-Gvern. Bl-aktar riċenti ikun is-servizz ta' trasport b'xejn għall-istudenti li jmorru l-iskejjel tal-Knisja indipendenti. Il-Gvern għami jgħidu biex ikollhom ħajja deċenti. Fil-litanija negattiva tas-soltu, Adrian Delia konferma li huwa jrid imur kontra Parir Tal-Parlament Ewropew, l-aktar dak tal-Kumitat Libe li tant juża li l-Gvern Malti jmur quddiem il-Kummissjoni Veneżja kif ġieli sar sabiex isiru rakkomandazzjonijiet kollha li jkun hemm bżonn u jsir it-tibdil jekk ikun meħtieġ. Il-Ministeru tal-Ġustizzja fi stqarrija qal li d-diskors tal-Kap tal-Oppożizzjoni reġa' kien wieħed diviżiv u miżgħud b'attakki fuq istituzzjonijiet kemm lokali kif ukoll internazzjonali. F'pajjiżna tirrenja r-rule of law u għalhekk kwalunkwe attakk fuq l-Avukat Ġenerali minħabba l-użu li għamel tal-awtorità li tieħu il-liġi huwa ħażin u mhux xieraq. Kull min jippretendi reviżjoni tad-deċiżjoni li ttieħdet għabbażi tal-liġi għandu jagħmel użu mid-dritt li jmur il-qorti kif wara kollox qed jagħmel l-istess Kap tal-Oppożizzjoni fil-konfront tal-Avukat Ġenerali. Li wieħed jattakka l-persuni u istituzzjonijiet hija triq ta' min jimmina s-saltna ta' dritt u mhux ħarisha. Bl-istess mod, il-Gvern ma jaqbilx mas-sustanza tad-diskors u t-ton li juża l-Kap tal-Oppożizzjoni fil-konfront tal-Kummissjoni ta' Veneżja. Din hija kummissjoni li l-Gvern diġà għamel użu mis-servizz tagħha ta' għoti ta' pariri tekniċi u assolutament m'għandu ebda problema li għamel użu mill-pariri tagħha għal iktar tisħiħ tas-saltna ta' dritt. Il-Ministeru tal-Ġustizzja żied jgħid li riformi fis-settur tat-tisħiħ tas-saltna ta' dritt se jkomplu indipendentament mill-attitudni negattiva tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Fis-stqarrija l-Partit Laburista nnota li Adrian Delia donnu waqaf il-muta u ma listinx kelma waħda dwar dak li ħareġ fuq il-gazzetti lokali. Bil-Malta Independent ippubblikat kif l-allegat telefonata minn Pierre Darmanin lill-Ministru Chris Cardona ma seħħitx, għal kuntrarju ta' dak li ġie allegat minn Daphne Project. Il-Partit Laburista qal li dan li jirriżulta aktar minn qatt qabel kemm Adrian Delia għandu problema bil-kredibilità. Bħala politiku amateur Delia jkun pront jaqbes fuq rapport li joġob lilu, iżda mbagħad jistaħbal kollox mal-ewwel sinjal li jkun reġa' żbalja. Temmet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.